Beda l-ġuri ta' Joseph Scicluna li jinsab mixli bl-attentat taqtil ta' Mark Farrugia fl-inħawi ta' San Ġagbu f'Ħaddingli. L-allegat każ seħħ fil-31 ta' Ottubru tal-2018 meta l-vittma spiċċa fil-periklu tal-mewt wara li ntlaqat minn tiri tal-arma tan-nar. Hu mifhum li l-irġiel kienu jippratikaw il-passatemp tal-kaċċa u l-argument kien relatat. Jirriżulta li ż-żewġ irġiel kienu ilhom jafu l-xulxin madwar 20 sena minħabba li jgħixu fl-istess lokalità. Quddiem l-imħallef Consuelo Xeri Herrera, il-prosekuzzjoni argumentat li mill-ġbir tal-provi tagħha irriżulta li fil-5:30 ta' filgħodu dakinhar tal-każ 6 snin ilu, il-vittma kienet illesti għal kaċċa fl-alqa tiegħu meta sab l-akkużat ma' wiċċu. Żidet tajt ukoll li l-akkużat kellu kawża ċivili kontra ħut il-vittma fejn Mark Farrugia ukoll kellu jkun wieħed mix-xhieda. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużat kellu marloġġ f'idu u l-asta ħoxna kienet tintuża biex titqabbad ma' għodda oħrajn li jintużaw fl-alqa. Propju kien hawn li bdew jitkellmu fuq xi għasfur li Scicluna kien qabad il-jum ta' qabel. Fuq il-post kien hemm ukoll missier il-vittma, b'Scicluna jinstema' jgħid li ħajetlaq lem. Skont dak li l-vittma qal lill-pulizija waqt l-investigazzjonijiet, l-akkużat ipponta subaħ lejn is-siġra biex jurih xi ħaġa. Iżda wara l-ħares kemm il-darba biex jara x'kien hemm, l-akkużat taħdaqqa bil-marloġġ fuq il-parti tal-lemin ta' moħħu. Farrugia spiċċa ferut u ħass ħafna demm nieżel ma' wiċċu. Minn hemm imbagħad qam argument vjolenti bejn it-tnejn li spiċċaw jitgerbu mal-art. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni qalet ukoll li l-vittma qala 3 daqqiet wara dan l-argument fejn saqsa lil Scicluna għaliex kienet jagħmel hekk. Ġie spjegat ukoll li l-vittma ra li l-akkużat jaqbad is-senter tal-kaċċa, jimmira leh u jispara. Minkejja li l-vittma ta' wiċċu xorta ntlaqat f'driegħu sidru żaqqu. Kawżat hekk, il-vittma tilef ħafna demm. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukat Kevin Valletta u Kayli Bonit f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, flimkien mal-Ispetturi James Grech u Wayne Camilleri. Għall-akkużat qed jidhru l-avukati Arthur Azzoppardi u Jacob Magri. L-avukat Edward Gatt qed jidher bħala parti ċivili.